57 sena ilu Malta kisbet l-indipendenza mill-Ingliżi. Jum li miegħu nassoċjaw ix-xena tal-ħamim abjad titir meħlus u tal-Prim Ministru ta' dak iż-żmien George Porch Olivier ixejjer id-dokumenti tal-indipendenza. Mument li anke qarreb pass ieħor il quddiem biex pajjiżna seta' jikseb il-ħelsien fl-1979. Illum il-ġurnata din il-ġraja storika titfakkar permezz ta' festa nazzjonali u ċelebrazzjonijiet fil-belt kapitali. Ma' tokki tad-9 ta' filgħodu f'jum imsaħħab deru s-soldati tal-Gwardja tal-Unur u l-Banda tal-Forzi Armati ta' Malta f'Mistraħ San Ġwan fellaqgħu lill-President ta' Malta George Vella u s-Sinjura tiegħu Miriam Vella, lill-Prim Ministru Robert Abela u s-Sinjura Lydia Abela u lill-Kap Kmandant tal-Armata il-Brigadier Jeffrey Gurmi. Huma nataw is-salut nazzjonali filwaqt li l-President spezzjona il-Gwardja tal-Unur. Wara nata bidu għal qudiesa pontifikali bil-kant tat-Tedejum iċċelebrata mill-Arċisqof Charles Scicluna, akkumpanjat minn bosta sfiqijiet oħra u membri tal-Kleru. Fil-bidu taċ-ċelebrazzjoni quddiem il-President tar-Repubblika, il-Prim Ministru, membri miż-żewġ naħat tal-Kamra, il-Ġudikatura u l-Korp Diplomatiku, in-Nunzju Apostoliku wassal l-awguri tal-qdusija tiegħu il-Papa Franġisku lill-poplu Malti għal din il-festa importanti. Segwit imbagħad iċ-ċerimonja ta' tqejjid tal-fjuri fuq il-Monument tal-Indipendenza fil-Furjana. Bil-bnadar Maltin iperbru fl-isfond l-ogħla awtoritajiet tal-pajjiż poġġew bukketti tal-fjuri fuq il-monument. Kien hawn li l-armata tat salut b'21 tir sparati mill-kanuni. Iċ-ċerimonja ntemmet bil-kant tal-innu Malti u tfakkar il-mument meta il-ġens Malti fl-1964 beda jmexxi b'mod indipendenti lil pajjiżu.